Kienu allokati €1,000,000 oħra għal boroż ta' studju għal korsijiet ta' masters offruti lill-istudenti. Dan ifisser investiment rekord ta' €5,5 miljun, somma li kienet allokata f'perjodu ta' ftit aktar minn sena. Minn dawn il-fondi sissa benefikaw 900 applikant. L-istudenti li huma mħajra li jsegwu kors ta' masters jistgħu japplikaw għal fondi kemm jekk jattendu l-Università ta' Malta u kif ukoll universitajiet il-barra minn xtutna. Din l-iskema joffruta wkoll lill-istudenti li m'għandhomx l-ewwel degree iżda li jixtiequ jitħarġu f'livell ta' masters, opportunità li jagħtuha qatt ta' universitajiet barranin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Everest Bartolo spjega kif minkejja li dawn il-fondi huma disponibbli għal varjetà ta' suġġetti, priorità ser tingħata lil dawk l-istudenti li jażlu li jistudjaw f'qasam li hu ta' priorità għall-ekonomija ta' Malta. Is-Segretarju Parlamentari jinbord tfisser kif din is-sena il-parametri ta' dawk li jistgħu jibbenefikaw mill-Fond Soċjali Ewropew twessaw. B'hekk sostna Borġ il-Gvern jista' jkompli jagħti opportunitajiet ġodda lil min jixtieq ikompli fl-istudji tiegħu.